Marie-Louise Colero Preca ġiet eletta l-ewwel darba fil-Parlament fl-1998 u baqgħet isservi fil-Parlament sal-lum. Eletta fil-Gvern f'Marzu tas-sena li għaddiet il-Prim Ministru nkariga bil-Ministeru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Marie-Louise Colero Preca hija bint Anthony Colero u Judith Nesa Mut u hija l-ikbar fost sitt tuliet. Hija twildet u għexet f'ħal Qormi, iżżewġet lil Edgar Preca u hija om ta' żagħżugħa ta' 21 sena. Studjat fl-Università ta' Malta u igradwat b'aċellerat fl-istudji legali u umanistiċi u bħala notar. Sa minn ċkunita ħadmet fil-volontarjat faqdiet tal-istudenti u taż-żgħażagħ bris persuni b'diżabilità u anzjani kif ukoll faqdiet soċjokulturali. Ta' 16-il sena bdiet il-ħidma volontarja tagħha bris il-Partit Laburista u iktar tard fil-General Workers Union. Ta' 21 sena ġiet eletta Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista u okkupat din il-kariga għal 9 snin. Hija kienet l-iżgħar Segretarju Ġenerali li qatt kellu l-Partit Laburista imma wkoll l-ewwel mara li okkupat din il-kariga f'pajjiżna. Hija ġiet eletta wkoll Presidenta tal-Għaqda Nisa Laburisti, kariga li damet tokkupa għal 6 snin. Tul il-leġislaturi hija kienet fdata bħala kelliema ewlenija l-oppożizzjoni tal-politika soċjali, turiżmu, l-Air Malta u s-saħħa, kif ukoll kienet membru ta' qatt ta' kumitati parlamentari. Fil-waqt li rrappreżentat lil Partit Laburista f'diversi fora internazzjonali, mis-sena 2008 ġiet maħtura fuq id-delegazzjoni parlamentari Maltija għall-Kunsill tal-Ewropa.